Jiena Clinton John Saliba, il-President tal-Federazzjoni Klabs tal-Boċċi, ili President għal dawn l-aħħar 4 snin. Illum ħanispjegalkom kif tintlab il-logħba tal-boċċi. Nibdew l-logħba tal-boċċi ilha ħafna minn kavallieri tintlabgħu Malta, kien jilagħbuha bil-boċċi tal-injam qabel, wara ġi taflon, ġi PVC, dejjem impruvjaw il-qudiem. Il-logħba tal-boċċi daħħalni wkoll bħala kunsill fil-UNESCO, nistennew wara 4 snin biex tgħaddi, ħad tiġi logħba tradizzjonali li jisimha boċċi tradizzjonali boċċa ċilindrati, għax huma ċilindru bħala boċċa. Bil-kunsill tiegħi qegħdin naħdmu ħafna fil-logħba tal-boċċi biex iktar tiġi matul iż-żgħażagħ ukoll bħal anzjani. Illum ħanispjegalkom ukoll kif tintlab il-logħba. Għandek il-lik, dan huwa 5/8, il-lik jintlab minn ġo ċirku, għandek boċċa ħamra u boċċa ħadra, dawn il-ħodor li jilagħbu min ikun qed jilagħab home u dan qed jilagħab away bihom. Jintefa' l-lik, ifendi boċċa ħamra, ġew viċin il-lik. Ikun viċin distanza jipprova jitfa' ħadra biex jeqlef viċina, jew inkella jaqbad il-bira biex itajjar boċċa. Jekk il-logħba tispiċċa u jkun il-lik hawnhekk u boċċa hekk, l-aħdar u viċin kollu punt. Jekk jiġi niġu eżempju hekk, qed naraw hekk, ħajkun hawn il-ħomor ġuż punti u l-aħdar m'għandu xejn. Dik hija l-logħba sa 21 nilagħbuha.